x'rabta hemm bejn id-detective Sherlock Holmes u l-Ferris? Mela isimgħu din il-ġrajja biex tkunu tafu. Fis-sajf tal-1917, Frances Griffith, tifla ta' 9 snin flimkien momma, marret toqgħod għand kuġina tagħha Elsie Wright f'Yorkshire. Elsie kellha 16 sena. Missier Francis kien soldat stazzjonat Franza waqt l-ewwel gwerra dinjija. Qabel il-gwerra, il-familja Griffith kienu jgħixu fl-Afrika ta' isfel. Minkejja differenzi fl-età, it-tfajliet Francis u Elsie kienu qishom id-dio d-do. Kienu jħobbu jmorru jilabu ħdejn fondoq fuq wara tal-ġdien tal-familja Wright f'Cottingley. Darba ġew lura mill-lob tagħhom ftit aktar tard mis-soltu, kienu mxarbin asra u jiġu mimlijin tajn. U l-kbar staqsewhom fejn kienu u dan malaj wieġbu, konna qed nilagħbu mal-Ferris qalulu. Flok ma ddeħaq bihom Missier Elsie li kien fotografu, għadilhom li meta jerġgħu morru kien se jislifhom il-kamera ta' ritratti biex jieħdu ritratti tal-Ferris. Id-darba ta' wara meta ġew lura taw il-kamera lula lil missierhom u qalulu li kienu ħadu ritratti tal-Ferris. Għal dawk li għadhom żgħar foskhom sa ftit żmien ilu ritratti ma kinux diġitali, kienu jridu jiġu żviluppati u stampati. Meta żviluppahom Mr. Wright ma tantx kien impressjonat u daħaqa. Ommhom però kellha reazzjoni differenti. Dak iż-żmien fin-naħat tagħhom kienu qed isiru laqgħat ta' teosofiżmu, speċi ta' grupp spiritwali li kien jaqqat ir-reliġjon, ir-reinkarnazzjoni ma' twemmin ta' anġli, spiriti u entitajiet eteriċi oħra. Dawn laqdiet kienu popolari ħafna dak iż-żmien minħabba l-ħafna mwiet li kien hemm ta' żgħażagħ li mietu matul il-gwerer. Għal din il-laqgħa kien hemm ċertu Edward Gardner, wieħed mill-mexxejja tas-Soċjetà Teosofika. Gardner affaxxina ruħu bir-ritratti u qal li kien se jinvestigahom hu. Gardner kabbarhom dawn il-ritratti u qal li tom lill-esperti biex jeżaminawhom. Sirna nafu wara li xi wħud mill-fotografi ma radux jidħlu fihax allegaw li l-ħwejjeġ tal-Ferris kienu wisq bħal moda ta' Pariġi. Oħrajn qalu li kienu wisq drammatiċi biex ikunu ġenwini. Gardner imma ħal permess tal-familja biex juża dawn ir-ritratti waqt diskorsi li kien qed jagħmel fuq l-eżistenza ta' spiriti u ħlejja oħra strambi. Bagħad ir-ritratti wkoll il-diversi pubblikazzjonijiet spiritiċi. U hemmhekk inserta lilhom Conan Doyle. Sir Arthur Conan Doyle, apparti li kien tabib, kien il-ħalli u l-kittib tal-kodbu oriġinali dwar id-detective investigattiv Sherlock Holmes. Kien kiseb popolarità enormi bil-kitbiet tiegħu. Imma hu ma kienx kontent, kien dejjem ifittex xi ħaġa aktar traxxendentali minn ser ta' detectives. L-ewwel mara ta' Doyle, Louisa, kienet mietet f'ħoġru bit-tuberkulożi. Daħal depressjoni qawwija wara ftit iktar minn sena iżżewweġ lil Jean Leckie, maħbuba sigreta tiegħu għal dawk l-aħħar 9 snin. Din ħadet l-ispiritiżmu bis-serjetà ħafna u saret medium tikteb messaġġi li kienu jiddettaw l-ispiriti. Doyle mar l-Afrika jieħu sehem fil-gwerra tal-Boeri imma imħabba l-età ħadem għal ftit bħala tabib mas-soldati. U din l-esperjenza kera flimkien mal-mewt ta' tifel tiegħu waqt l-ewwel gwerra dinjija ġeluh isir aktar interessat fl-okkult u l-ispiritiżmu. Beda jmexxi speċi ta' kruċjata favur l-ispiritiżmu. Meta ara r-ritratti tal-Ferris ma' Francis u Elsie tgħix kemm impressjona ruħu. Kiteb artiklu dwarhom u l-Ferris li kienu raw u pubblikah fl-Strand Magazine f'Diċembru tal-1920. Li tfajliet xralhom rigal kamera kull waħda biex jieħdu aktar ritratti, ma dan ma diżappuntax għax ġabulu aktar ritratti kif xtaq. Sentej wara ħareġ tief fuqhom The Coming of the Fairies. Dawn il-kitbiet u ritratti għajmu sensazzjoni, ma mhux kulħadd kien impressjonat daqskemm kien Conan Doyle. Kien hemm ħafna xettiċi li baqgħu skantati, kif kittib li ħoloq detective daqshekk intelligenti u kritiku kien bela ħrafa bħal dik. Conan Doyle baqa' konvinza kemm miet 8 snin wara fl-età ta' 71 sena. Wieħed mill-ewwel kritiċi ħorox kien it-tabib John Hall Edwards li qal li twemmin bħal dan jista' jagħmel ħsara mentali. Kompla jgħid ukoll li Elsie Wright kienet assistenta ta' fotografu u kienet taf kif tamma nimmanipula ritratti. It-tfajliet kibru, żewġu baqgħu għaddejjin ħajt normali, marru l-Amerika, l-Indja u l-Eġittu wara rritornaw l-Ingilterra. Il-każ reġa' fis-snin 80. Kien hemm fotografu ċertu Jeffrey Crawley li kiteb artiklu f'ġurnal tal-fotografija u insista li dawk ir-ritratti kienu manipulati u kienu riżultat ta' erq. Ħaġa tal-iskantament irċivet ittra minn waħda mill-protagonisti Elsie li issa kellha fuq 80. Din ammettiet li dawk ir-ritratti kienu bdew bħala ċajta li ma xatawx joħorġu minnha, peress li ħafna nies ħaduha wisq bis-serjetà. Meta daħal Gardner aktar xi kompla jsebbaħ ir-ritratti biex aktar jimpressjona. Meta kienet tifla Elsie jidher li kienet qaret l il-Ferris u kulħadd beda jgħaddi minn biha għalhekk iddeċidiet li turihom li ma kienx qed tikdeb.
Elsie kienet it-trejsja stampi minn fuq Princess Mary's Gift Book, qasqsithom u hija u l-kuġina tagħha kienu qegħduhom waqfin fuq il-ħaxix bis-saħħa ta' splenguni twal. Qatt ma basru li se jqajmu daqshekk sensazzjoni, fil-fatt Elsie u Francis issa żewġ anzjani iffirmjaw sqarrija li dawk ma kinux ħlief riżultat ta' praspura bl-ħsieb li baqgħet tintefa' u tintefa' sakemm infaqat. Meta naraw dawn ir-ritratti llum li naraw kemm huma folots. L-aktar ħaġa ovvja hi li dak iż-żmien il-kamera kienet teħtieġ il-lenti miftuħa għal xi ftit sekondi. Fil-fatt, in-nixxija ta' wara tidher imżelġa għax il-lenti damet miftuħa. Imma l-ġwienaħ tal-feres, kombinazzjoni huma friżati u ma jiċċaqilqux. Imma l-akbar ħaġibu kif bniedem intelligenti u struwit bħal Sir Arthur Conan Doyle bela din il-ħrafa sakri żmieħ. It-talima ħarija hija li bniedem intelligenti kemm intelligenti u struwit kemm struwit xorta jista' jemmen affarijiet li ma jagħmlu sens. Barra minn hekk, il-gideb insibuh kollimkien. It-tfal jiktbu wkoll alla volja jidhru innoċenti. Ħafna twemmin beda b'gideb u stħajjil ta' tfal kif naraw aktar qudiem fi vlogs oħra. Iċ-ċinema ovvjament ma naqqasti esploita din il-ġraja bil-film li ħareġ fl-1997 Fairy Tale A True Story. Mela, dik kienet il-ġraja tal-lum, il-vlog tal-lum, nispera li sibtuha interessanti, nirringrazzakom tal-laqgħat taraw u tisimgħu jekk ikolkom xi kummenti u xi mistoqsijiet ibatu li email fuq xettiku@gmail.com u jien nipprova nagħmel kummenti tiegħi jew inkella nipprova nwieġibkom. Sa tant niltaqgħu darb'oħra u grazzi.